Il-Ministri kollegi ta' Rodrigue Galdes qed ikomplu jaħarbu milli jwieġbu dwar l-oqda illi sapruħu fiha f'dawn l-aħħar jiem meta l-ex MP Laburista Marlene Mizzi akkużatu li qed jitħabbeb mal-kuntratturi u li għandu konflitt ta' interess. Net News kompla jistaqsi lill-Ministri u s-Segretarji Parlamentari dwar din is-sitwazzjoni skomda li jinsabu fiha b'Michael Falzon jinħeba wara r-risposti vagi li joffra Rodrigue Galdes lill-medja u ħarab milli jwieġeb mod dirett dwar jekk għandux joffri r-reżenja tiegħu jew le. Ma taħsibx li l-Ministru Rodrigue Galdes għandu jirreżenja sakemm għadda f'ismu? Naħseb il-Ministru Galdes jirrisponda darba 2, 3, 4, 5 l-ispjegi tiegħu kienu ċari m'għandix xejn nżid fuq dak is-suġġett. Dan fil-waqt li s-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg mhux talli ma qabżitx għall-kollega tagħha talli ħarbet milli twieġeb. Bħalma qal il-Ministru stess il-bieraħ wieġeb anke l-News Portal tagħkom għal dak li kellu jgħid u m'għandix iktar xi nżid. Marlene Mizzi gidbet? Għandi l-istess risposta jiġifieri. Marlene Mizzi gidbet? Il-Prim Ministru stess ikkumenta dwar dan u m'hemmx aktar xi nżidu. L-allegazzjonijiet li Galdes qed jitħabbeb mal-kuntratturi ġiet mill-qalba tal-Labor propju mill-ex MP Laburista Marlene Mizzi, illi permezz ta' post fuq il-Facebook tagħha iddiskrivit l-azzjonijiet ta' Galdes bħala hobnogging, ċoe illi jitħabbeb mal-kuntratturi. U meta pressati dwar dan il-Ministru u s-Segretarju Parlamentari ħarbu wkoll milli jwieġbu id-domandi tal-ġurnalisti. Marlene Mizzi gidbet? M'għandix nżid, Sinjorina. L-esponenti laburisti baqgħu jinsistu li huma wieġbu b'dak li kellhom xi jgħidu fejn huwa evidenti li dan l-iskandlu poġġa pressjoni fuq il-kabinet kollu. Rispondejtuni assolutament xejn. Irrispondejnik ta'. Grazzi. Fl-aħħar jiem kien żvelat kif il-Ministru Rodrigue Galdes akkwista duplex penthouse bl-arja u anka garax għal 140,000 euro. Dan fil-waqt li il-housing illi taqa' taħt ir-responsabbiltà ministerjali tiegħu tat kuntratti lill-istess żviluppaturi li bijaw il-penthouse lil Galdes. Dan apparti l-allegazzjonijiet serji li qed jiċċirkolaw online illi l-Ministru għandu biżibilju proprjetajiet illi għadhom mhux iddikjarati. B'Galdes jgħid illi hu quddiem dan kollu jinsab seren.